Suġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Tih, hejja, tih, tih, hejja, fader! Jielu! Marajk, fader! Għalli fidi! Tih! Kessa, ome! Għam, toħroċ il-illa taġu fejk, fader! Iju, iju! Ma nafx gostiħdu t-sparaw fuq xulxin jien. Mara, ħanajd lek di bil-permess tal-fader. Kun imbirek, ibni. Aħna, l-irġiel, il-PlayStation ikolna bżonn illi namluha għax għalina hija reliġjon. Forsi mhux reliġjon reliġjon, imma huwa ħtieġa ta' żvok biex nibqgħu kalmi. Barra minn hekk aħna nilagħbu dawn il-lob ma' fit-tizzi, fit-tizzi biex aħna ma jkunx tentazzjoni nagħmluhom fir-realtà għax da. Let's face it. Minu dak li ħajmur joqgħod jagħmel xi pasħess bla doċċ, til, sparar, sewqa bil-karozza għal mewt fejn fejn ħadd tagħmilhom dawn l-affarijiet. Ikun onest miegħek jiena nambeġ ngħid xi ta' minnhom fader, imma l-argument illi beda jgħid il-fader, insomma, fil-każ tiegħek brother. Jiena anke ma jgħidlu fader fil-verità mhux miżżid. Ejja kompli. Insomma, li rid ngħidu għalih inti qatt. Qatt. M'għandek twaqqaf raġel u f'dan il-każ iktar u iktar għax żewġ irġiel ħa volja nofs l-affarijiet tiżjin li għandu milli jilagħbu il-PlayStation. Sakemm ovvjament mhijiex kwistjoni ta' ħajja jew kellha mewt hemmhekk imbagħad l-affarijiet. Le, kwistjoni ta' ħajja jew mewt mhix. Imma issa qed terġa' nitellgħu n-niżelta. Jiena nħobb. Tellaw il-nizzel, tittellaw il-nizzel naħmija, ja? Għallija. U ma nafxie kandix nħroċa l-elezzjoni, ja ule. Missa għet jgħabduni il-kult fit. Kufit. Le, taj, għax jitwaħanna ġeġemma kwarantina, għtaf kem nedaj. Cold feet, ġifiri saqajn kiesħa. Saqajn kiesħa? Nizzaħanom l-ok sabija. Għet taħsiba toħroċ, ja ule għall-elezzjoni. Għalix? U jinnaf, sħab il-kontestanti l-oħrajn. Kollha għamlu l-posters, il-billboards, kalendari, marru fuq il-television, trid ħafna flus hux. Nisma' għall-ministra. Għandu ma nsir ministra. U le, tagħmel xek, issa jien aħuk, noqogħdu lek travelers. Travelers jew. Ejja dawk travelers li joqgħdu jduru magħha fl-elezzjoni biex jgħinuha. Canvasers. Dak, dak. Grazie. Grazie tal-għajnuna, imma naħseb li biex titla fl-elezzjoni trid ħafna flus illi jiena m'għandix. Imma li trid l-umiltà, trid l-onestà, għandek ħafna iktar virtujiet minn dawk. Ħoddit ukoll tkun champion tal-ħ. Mhux ħanajda fader. Imma li żgur illi dak. Jien il-ministru tiegħu, il-ministru tal. Tridu tejnuni, jajnuni kem tridu, imma b'kondizjoni wahda, ma rridx li tħammeċ. Nitħammeċ. Tajt mhux ħanħalli lil daw li dej sbieħ jitħammġu. Kollox jien ħanamillek inqassam il-posters niġborhom leaflets nħux juh jinfutaw. Ħalli fejdi, dak f'idejja. Wil jaħsam, mhux dak it-tip ta' ħmiċ, imma l-korruzzjoni. X'inhi? Jiġri tbabis, fimt er. Affarijiet li mhux suppost tagħmel. Mela serruha moħħok. Ħuk moħħok mistrieħa u iktar u iktar jentajt mhux ħambabas ma' daw l-affarijiet. S
Sur Kappilan, il-ġabra, illum għal-mini. Illum il-ġabra għanamlu għal dawk il-familji fuqra tal-parroċċa. Fuqra kif? U jkunu nies li jkunu jixtiequ jixtru xi ħaġa ma jkollhomx il-mezzi biex jixtru għadha. Naf waħda eżatt hekk ja ħatra. Vera wi? Kemm inti qalbek tajba inti issa fil-każ kif ikollna l-ġabra, għajdli mini u ntu għomla. Ma tixtieqx turi mini tixtieq tibqa' anma hawn. Ejja, mela ma ġara xejn, ma ġara xejn, ma fil-każ kif ikolli l-ġabra f'idejja, inti ilek mur. U tijela, taqsek. Grazie, kappa. Tajjeb? Qalbek tajjeb. Oh! Berek nifade. Ikun imbirek, ibni. Hammur jena. Mux għal xatibda, fader. Hammur. U mela, il-leaflet minn fuq il-parroċċa. Tija! Ivan, iżiltek fil-wet 30, ta? Grazzi, ciao, ciao, ciao. Mija kukwa. Mill-est? L-offerti fejnu, Kappilan? Ej, tajtom il-Willi. Għax dak it-tifel jaf xaħad vera fil-bżon. Ħanejdlek dak it-tifel veru qalbu tajba. U jina, jina, jisni għandi xiton. Inni jista qalbhom tajba, narafhom. U għatlu għabat, mur, għati jomra. Vera għandek don, sur Kappilan. Naf, taraf. Votax ma tarafx biss. Il-bummers, il-bummers, memz, ma tarafhom xej, għamuna għan naftaf xie għati. Bummer? Ma kienaw xie bummer. Għadhom jgħattak, bazi seba mija, diġa. Għara x-kumbrazzjon il-minet nara. Ux etnis, dawk il-seba mija li ja. Taf qabbel seri sa' kill-lapis. Ġarana di. Jow għalla tal-karotza, jow r-repti għaksir. Dawk il-flus, għax. Daw il-flus partikolari. Daw mux għalik. Sbajta ħeridi, moċan ijaħal. Jaff. Sorry, sir, man, dunajċ li waqaftu. Willi, dawk il-flus u ma tijaj. Il-flus kolla li tmiss u ma tijaj. Anki il-flus li għanek ma missejċ u ma tijaj. Dawk il-flus u ma tal-parroċċa. Istħint. Istħint. Istħint għalfej. Għax dawk il-flus kienu għal-foqra, istħint. Istħi vera ta' laqqasin għad masraħt il-foqra. Ser, darban, non ma' konċ. Willi, allura dawk il-flus. X'nam bihom jekk mhux biex ittihom lili? Għal-foqra, għal-foqra. Għal-foqra, ser. Għal-foqra. Ser, kif qallani jisuq ġara? Prova jisraq il-foqra. Ej, tiftakar, ser, aħna. Flus, mux għal-għot rajat. Fil-verita, umma għal-uħt il-fader. Għax dik ta' fil-jinti politika, u għadħoġa l-elezzjoni, u jena għetnejna biex titlaj, u la darba titlambat, għatajn il-kulħat. Ejba, mela, anka lejlek istatajn. Ovvja li għatajn lejlek, il-kulħat għatajn dik. Mela, għanajlek x'nagħmlu. Il-flus għal-uħt il-fader, inti għomlok jien. Umbati, tkun tista' tgħinni fuq xi affarijiet żgħarta taxxa dwana. Xi kasir qorti? 100%. Sara rażek ta' dik għandha qalba. Għandha qalba ta' debħa ta' dik żgur. Tuħu pjaċir għati. Tajjeb, tajjeb. Heri, suq! Ma kemm munjorant! Jiena d-nibbella kif qabadt il-pajp u tal-flus għal-kampanja jien. Ma nagħmlux mod li qed jagħmel hekk biex jakkwista xi ħaġa just in case dar li ntitlawx. Dajja ħasra,
Mux kollo xek anka tim tal-futbol għandu l-sponsors u l-sponsor ta' dallin, no? Ma nafx jien. Qed inxomm il-korruzzjoni. Femni, inti b'dak li mniħen, il-korruzzjoni inxomm anka mis-għalija. Ora jien iġamil dejja. Ara sissa, għandi l-billboard u l-kalendarju. Mbata, dada komuni. Normali bħal ma jagħmlu jaħasra il-politiċi kollha. Anna għandna bżonn xi ħaġa li tispikka, li timpressjona. U tispikka kif? Inti ħares, ħares sa madwarek. U għajni xi ġbid li għajnejk. Aw, sabiha. Sabiħa, qed nikrih bis-sigħat. Uli ja sabiħa, tirraġuna li xek, hej. Mhux tara jnida krim, kollni bonod. Imma nara xejta, imma jekk għandek bżonn illi tixtri krim, ħanixxejla krim, hemm dak tal-babbux mirakli jagħmel. Kemm tifhimni. Ara, tini su 100 euros. 100 euros? Ma da xi krim ħadd ixxej. Kemma u krims tal-qamel, dan vera tajjeb, vera jaqbel għal-manġilda tiegħi. Wow, taf kemm ħadd isloq idejk meta tmissni. Ejja, aqbad uħu 100 euro. U skin għan għamlu l-għallest, u għel, għammun nuħu banju bil-lest. Darling campaign. Aha! Mela sewa għasibt jien, għet jien il-dil-gizer. Ha, jirġa l-elezzjoni. Hoppetetik. Issa nħroċinu koll immata. Naraw il-min jien il-wilin bat. U meta naraw, jiex kem ħannar sila blikra. Ma, xorta u ċipa zbaħ minn taħħa. Dajver, għet tismani u l-emisfer. Warrajt naf li kollu zew bil-bubbles. Han! Jisma, tista tajni. Palissa, li lek, eħle, għabbad titħol fil-banju u għata kjamilejnek, babe. No, hold your horses, muxek. Jiena ġejt biex najdik li biħsibni nħuġa l-elezzjoni. U inti ħatkun my composer. Il-ġisem huwa t-tempju ta' Kristu. Aw, Murjen! Le, sejra jien! U għalhekk huwa importanti illi meta mmorru l-baħar inkunu diċenti. Għaliex? Waqgħet! X'waqgħet, waqgħet! Ara! Dik jint, ma għed tuħri tratt bil-bikini? Jint rid bikini? Jint daħseb li jinkolsan juħri tratt bil-bikini u nitfaw fuq liflet laħajiet qassan fidjaq kolla fil-raħal u nikteb flok election? ħajħosna ħazin. Naħseb xoħl il-wili u reġamila. Noqtlu. La, noqtlu. Kif għanamellu għalija? Fuq li ġisem u għattempju tal-la? Boħti oċċena f'kull bib li għaw fil-raħal kollu. Imma tista' tgħidli kif ġitek ġa moħħok li titfawwiċċi fuq ġisem ħaddieħor għajt. Kulħadd se jibqa' jiftakrek meta jiġi biex jivvota. U żgur li se jibqa' jiftakruni. Veran ħo gost ma tfawna ma ta' traffik ja ħasra. Tant ħaġa ġenerata sabiħa mallum kont iġib it-tfal kieku. Mutu fil-ġeb. Jien. Le mhux inti tidaq waqt qabblad doċċaw f'nofs tatri għandna kkawżat aċċident. Idħol hawn mal-barbecue. Itlob għal ID card. ID card. Itlob għal-licenzja. Licenzja.
نطلب الكارتا سوبر ماركت. كارتا سوبر ماركت. او لا ديك تايتا هيا كومبلي عش دعت زيرت سالتت. عندك كلش سير. جراسي انت تعرف اللي بتوقف في النص تايتا كاوزات اتشدنت. ايفا عندك راجون سير اما رايدك البيلبورد وكن سيها بطني. رات البيلبورد. كاين رايتو البيلبورد تتقيلوس مرادي. بالله لسبيانة انت مش حاودك البيلبورد. لا لا ما بديش لسبيانة. ايه ما فيها شيء تاه. لكم مو رايت اللسبيانة انت انا مالتا الاول عدين نفتح ربيع. امان امان اسمع انا انا ديني دي دار بالبورد ارا ايوه اخت الفادر سير تسا تهرج تشيتاسيوني بليس دي لك الموبايل نمبر انت كان انه مش تشيتاسيوني دبزاش بام بن بيركك مور او تنسى ما تنكو ذا شيء لا ساتانا الفوت لي لك هنتوخ طيب على الانس اليونت تاعنا اوف يا ثانك يو اسمع da xejn kurzita, għaxin naħafna biex nsaqsija din. Għidinna onorevoli. Urżumni, xie tfisser eżatt? Dik ħafifa. Unit Aggregat Iżar u Nejk Ieħor. Hekk alla jgħinni. Mitilom allura l-kampanja, mela allura soqa għallek il-wili, għasħa, kemm jħassra nkwetajt. Ħanaqtax għandi l-ġilja ħdejja. Ġabet il-robot il-knisja. U jew mela li għalli xi neput jew xi tifel xi ħaġa ħanaqta ħankompli ta' iva x'għed innatfu ċaw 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 si jrid. It-tifla, it-tifla tatni robot, ġibtu sal-knisja. Iva, ma naħsibx li il-robot huwa postu l-Knisja, mhux hekk Ġiljen? Taf kemm jaf. Eh? Issa minnaw wara l-Knisja nieħdu sal-bandli. Ara kemm ingħadda f'sew. Go clean church! Father ħajja. Kemmel darba ħanajlek. Meta tiġi tqer, jew tiġi tkellimni mhux minn warajja x'dejjem taħsadni. Skużani, Father. Ġibtu robot, Father. Mux jen, Ġiljen, ġabet xi robot, ma qed iġibu magħha l-qudies issa u l-Knisja. Father, biex nqer jien għall-bini. Mhux għalhekk tiġi għaw biex qer. Dejjem biex qer tiġi għaj li hija xi trid. Father, ma nafx kux dan id-nub jaqax fuqi jew fuq sieħ bil-wili. Ja bdejna bit-tajjeb għaj li hija. Biddilna ras darlin u poġġejnija fuq ras ħadd ieħor. Jien naħseb li d-nub, pero ma nafx li mal-kumandament ksert. Ħalli ħda għarax, la ma bnitu xsara ħat, nsa mux tal-li ma bnitu xsara, ta' riskont l-informazzjoni l-għandijien. Mar tajjeb ħafna, dak li għamiltu. Għadem, u il-voti telaw, jidru li telaw la l-pols, mux il-voti, xie il-voti għara tkun taf. Tajjeb fermela, għandi juħor xinilek. Ejja, pjena għajli. Għax il-flus tal-kampanja toħtok, ta' jobna Ernest il-pipe. Ernest il-pipe. Għax il-raġuna li jek titla uħtok, tafta millu ġipjeġiri. Ma di għaj kolli nejdela, ta' Le. Ta' jidila ġej. Dak li nijġi nejta' u bejni u bejnek, inkellu ġalik ġej. Un parpar mbron ta' tiħor. Ba' s-saċa għazud nubtijak u għad nubtijaw jġiju, mġek. Le. Ja, mela Nub xej, penitenza xej, Father. Xej. Issa ftakart. Rajt fil-min tal-pastazi, Father. Mela mu rajt slima u għaddisa u terġax. Laħjar met lek xej, kien fadal l-ħarbiċċa. Messa li ma nerġax, naqbiza. Mux, konu u timi, mux, itla. Berikti, Father. Illum għandi dibattitu ma ta' kontri għall-ewwel darba. U ħadd tifqaħhom ta' żgur. Mhux vera, Bobby. M'għandix insegwi, skużawni, xara? Da fi sħab illum.
U meta jkun hekk jfisser li kollu xi ħaġa fuq moħħu għax nafu jien. Ma tantx għandu affarijiet fuq moħħu għax minn maħażura laqas sofa m'għandu. Ejja! X'inġiralu l-bata! Ġrali xi ħaġa. Ġrali xi ħaġa gravi. Imma ma nistax ngħidilkom x'inhi. Issa nitkellmu l-liġi, ħammur nipprepara. Eċitata, eh? Good luck! Ma xfija! Għadna għan nifta għalbina għana ġaġa ma jgħak f-place. Mela, jena it-traveller ta' uħtok, ta' jgħen, u katlin, fettilla, tittuħra ċukoll. Allura, għatli biex nuqdu la' traveller, paris li jena il-boj ftaħa. U issa għandhom id-debattitu kontra xulxin, u jena għammu, u l-min għan segwi, l-wahda, u l-wahda, jgħatlu l-nejda, u. Għasek. Għandek xaħġa reġitaj. Għal-għedi għed tinkwetani ħafna. Nitaf xin inkwetani, eżempju, il-flus għal-kampanja. Mifej tiġu dal-flus? Mux sponsor. Nkar biex ta' fuqa sponsor. Kollu sponsor, mux jek sirna l-om il-ġurnata. Sponsor. Kollu sma, u inti kiku. Mux se tikdib li mux jek il-verità ta' il-li. Lile? Lille barra bibti għaj. Ma tarax. Sara li naqra, ekk zgur bħaj għafna ħattu ġveru. Tafxini l-għar ħagġa meta tilħaq qassis li tkun taf l-affarijiet li jkunu għaddejjin, ma ma tista' titkellem ma' ħadd fuq. Mela, ismawni wahda, ħudu wahda paċenzja. Min qiegħed hawnhekk għall-Dr. Darlene Orlando joqogħdu din naħa. U min qiegħed hawnhekk għall-Kathleen Psajla joqogħdu waħda din naħa, rajt? Ejja, nibdew minn. Sorry, sorry. Anke jiena doktor ta'. Anzi, what's higher? Jien naf il-professur. Love that, professor. Dikki, tini u professor qabel ismi. Ejwa, all right. Nistgħu nibdew issa? All right. Sinjuri li għedin prezenti għawek fis-sala u koll dawk li għedin jarawna mil-kumdita tad-dar tagħhom. Nilqgħukom għal din id-diskussjoni politika bej żewġ kandidati li għedin fuq il-ħames distrett li insertaw ukoll huma nisa. Jiena mara ma dik ma nafx. Saqsi li mir-ral bil-bord tiegħi. Brava. X'taħseb dwar il-pensjonijiet, Prof. Kathleen? Ara, din tal-pensjoni bdiet wara l-Ingliżi tal-Qumen Malta fis-66. Le, ta' fis-79 tal-qu l-Ingliżi. Imma ġara xi ħaġa ta' fis-66? Repol World Cup l-Ingliżi. Eżatt, l-Ingliżi Repol World Cup u tal-Qumen Malta u ħallew il-gvern ta' dak iż-żmien. PN jew Labour bħalissa ma nistax niftakar min, imma xi ħadd minnhom żgur. Kien daħħal din tal-pensjonijiet minħabba l-anzjani. Għalija falliment totali jekk nitla' jiena ġifieri l-pensjonijiet neħjhom, għax it-sovjetux. L-anzjani żdiedu iktar minn qatt qabel, minna l-pensjonijiet minħabba l-anzjani, u l-anzjani baqgħu jżdiedu. Allura, this is not working out hux. X'inhi tgħid? X'inhi tgħid? Jiena naħseb li l-anzjani tagħna mhumiex numru, iżda huma nies li jagħtu kontribut kbir lis-soċjetà tagħna. Grazzi, Dr. Orlando. Sorry, Tomma, di kif jiena tabiba jiena qatt ma rajta sejra l-isptar. Doktor għax hija notara mhux għax hija tabiba. Eh, għalhekk? Aha. Ġenju dit-tifla. Bozza tal-intelligenza. U x'inhija l-opinjoni tagħkom fuq il-cannabis? Jiena naqbel mal-liġi kif qiegħda tiġi proposta.
Però iridu niħduħsib ukoll li ż-żgħażagħ tagħna jiġu mħarsa. Inti biserjetà tajt. Cannabis isimha magħha kanna u jiena naħseb li daqs da toroq maqlugħin, in-nies xebgħu bil-kanel. Cannabis, marijuana, l-ħaxixa. Alright, ma jien tkellem naqra ċarta, tkellem nifhmuk. Lanqas taf x'inhi cannabis aħseb wara kemm profs u din titkun parti mitmexxieta dal-pajjiż. Eħe? Aħjar tgħidilhom inti b'daw in-nies min qed isik il-flus għall-kampanja tiegħek hemm? Issa tkellem? U xi tittajt biha din? Kulħadd jaf li l-flus tiegħek ġejjin mill-ħażen. U inti għalhekk trid dal-marwana. Għax id-drog lord tagħtuk il-flus lilek? Ernest qasam. Dak qed jiffinanzja l-kampanja ta' din li trid dali tifhem f'kollox, sinjuri. Nistgħu nkun nafx inti tivvinta? Met nivinta xejn. Anzi, marruċċak jew fuq għadi sinjuri u taraw kif il-flus għall-kampanja tagħha ġejjin mingħand Ernest qasa. Kif kulħadd jaf dan huwa mdaħħal f'kull ċirklu ta' kriminalità. Issa ċirku, triangle, jew oblong, mhux l-aqwa li qed niftehmu. Ara ħin, l-importanti li intom tindunaw li she is a fraud! Korruzzjoni! Modi xħan għamlu għan investigawa ħna jow? Investigawa? Għallum jow? Tatfi dak il-wakitu għakim ma jmurxu ġampeliċi, fijen waraw għal-gazin. Morru bil-mot il-sinta. Xiek la mamluri, aħjar inġabbel il-wili. Tinnija sien, għaddaqnija ġo xaft, imma għabel ma tinnija, ma nix dik il-toba tal-gari. Ġanni għal-kaxħala. L-idea tiegħi kienet se. X'nagħmel mingħajr gomien. Dalin! Ej jinżel! Affiċta bobu. Żgulli affiċta. Ħasra damet tant tafżak. Illi ma trid b'lebda mod ikun hemm dat-tip tant ħilin x'fettilek morta. Ara. Jenta kif irraġunajt. Inti hemm il-problema tiegħek. Li tirraġuna, ma tistax tirraġuna. Jiena raġunajt li titla kif titla, la titla daqs kemm tajba, ħatamel ġid biss. Kif qatt tista' tagħmel ġid meta l-flus huma ġejjin mid-drogi u mill-mafja? Kif tista'? Wil, x'fettilek għajt? Darlin, fis-serjetà li pruvajt nagħmel għall-ġid. Ma bżajtek ja ħassra mill-ewwel ġurnata. Għadlek jien marriċ ħama, irid kollox trasparenti u kif suppost. Issa, żgur m'għandix ċans li nitla fl-elezzjoni u wis aktar m'għandix ċans li nkun fil-parlament. Imma dak tortija li ġara mhux tortija kja ħasra. Issa li hemm hemm. Kull din iħudu bġid forsi ma kienx imnalla ninsib posti fil-parlament. Tagħmel x'hekk. Taqtax qalbek. Xi ħaġa nivvinta jien. Tivvintax, għajdu. Tivvintax xejn. B'sitwazzjoni bħal dawn, l-aħjar ħaġa u li ma tagħmel xejn, forsi n-nies jinsew. Jinsew. Alright, ma nagħmel xejn, il-wedkom. Xorta ta', nirringrazzja lil Alla kuljum li għandi lilkom, għax fis-sewwa jew fid-nawwa dejjem insibkom hemm. Inħobbkom. Issa ejja morru xallu dik il-PlayStation ħan nilabu dik il-logħba tal-ġlied ta' xandi bżonn niżvoga jien ukoll. Mela tlaqna hija! Jien ħa nilgħab ta'. Jien ħa nilgħab. Fader! Ah! Tidajx! Jien ma nidajx! Ignoranta mhux. Tronġa. Whatever that means. Cannabis. Ħasbita kanna. Din minn fejn inqalat. As host, nah, this is not for me. No. William! Isma, he, come! Bonjour, babe. Isma. No, not here. Sit there. Isma. Jekk ġejjab xi ċama toħra, tinnaqa ċans il-qum għax ġaqlajt waħda l-bieraħ ta'? Inti jaqgħu tgħinni Darlin? Jaqgħu m'għadekx tħobni lili jgħid. M'għandniex inħobbok.
Baby, inti ġemmenni lili. Eħe, jiena dinħoss li inti iktar top il-Darlin minni lili. Tawwaċ l-affarijiet. Darlin ħabiba, uħd il-Bobby, l-ikbar ħabib tiegħi. Inti mod ieħor. Inti lili ġemmenni, eh? Ok, show me then, li inti lili treat. Show jak? Ejja. No, stop that, that's not what I mean. Xi ħaġa vera ovvja li turi lil kulħadd li inti tħobb lili. Naf x'nagħmel. Inkellem il-lakku dak li għadem ma' Times, ngħidlu jitfanna avviż fil-biġġa tal-mejtejn, ħilafsċi, u hekk kulħadd ikun jafu b'15 euros neħelsu u dik tgħidx kamerawanis tal-mejtejn hawn xew dilettanti. No! I want to get married! Married? Ma' min? Mux lilek, biex kulħadd ikun jaf kemm vera nħobbu xulxin ja ħasra. Married li, lili. Married lili. Xejn ħaġa żgħira. U vera ħaġa żgħira u kera. Ma nistax nifhem jien kif ħajt kompeti kontra da żwiemel il-kbar. Int bis-serjetà? Jien imiss ara nifuq l-ID card. Żgħira, qatt m'emment illi mnieħlek kif tkoll ġol l-ID card. Oqtlu lil sidu! Oqtlu lil sewwieq! Oqtlu lil noħtu u lil kulħadd! Yes, sir! Morru! Ejja, minn tisseġġibu l-ura, sal jemmi, mu. Memx tagħmel, sorti ħażina. Ejx! Ovvija, fader, il-kulur mhux eżatt l-istess. Inti jorajtek nispreni aħbini.